F'Malta għandna problema ta' kwalità fejn jidħol ix-xandir. Dan ħareġ minn waħda mill-konklużjonijiet ewlenin ta' rapport ikkummissjonat mill-Awtorità tax-Xandir. Dan ġie pubblikat f'konferenza li għaliha attendew rappreżentanti u produtturi li jagħmlu xogħol għall-istazzjonijiet tax-xandir kollha lokali. F'waħda mill-ewwel intervisti tiegħu minn beda jokkupa l-karika ta' chairperson tal-Awtorità tax-Xandir, Frank Vivarrugia sostna li ħass li hemm bżonn ta' studju biex minnu joħorġu soluzzjonijiet biex titjieb il-kwalità tal-prodott illi jixxandar. L-iskop ta' dal-istudju kien biex naraw x'inhuma l-problemi kull nistgħu nirrisjawhom u biex naraw ukoll min-naħa tagħna illi toħroġ il-kwalità li hemm bżonn fix-xandir li timprovja kemm jista' jkun. Is-Sur Farrugia innota li waħda mill-konklużjonijiet ewlenin kienet illi bi ftit eċċezzjonijiet fit-televiżjoni f'Malta teżisti problema serja ta' kwalità f'livelli differenti. Problemi huma nuqqas ta' training, għalhekk hemm bżonn li jsir taħriġ kontinwu. U aħna bħala awtorità beħsiebna li barra li jkunu regolatur ikunu wkoll qed ngħinu billi nġibu esperti barrani ukoll. Huwa kompla jispjega li dawn l-esperti mistennija jħarġu aktar persuni biex tkompli titjib il-kwalità. Ir-rapport rakkomanda wkoll li għandha tinbidel il-liġi dwar ix-xandir biex jiġu stabbiliti livelli minimi nazzjonali fil-qasam tax-xandir televiżiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.